l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ir-riforma fit-temping agencies qed tajna biex bħala kumpaniji nimxu mal-etika li mistennija minna. Dan intqal ma' news minn żewġ operaturi tat-temping agencies l-aġenziji li jġibu l-ħaddiema barranin jaħdmu f'pajjiżna. Ix-xogħol mhijiex b'saħħtu ħafna negozju, il-bżonn tal-ħaddiem huwa kontinwu, kien hemm bżonn regolarizzazzjoni, kien hemm bżonn is-sapport naħa tal-gvern biex jgħin il dawk il-kumpaniji bħalna li nimxu ma' l-etika li hija mistennija. Pass verament importanti fl-industrija tagħna għaliex huwa minnu li hawn bżonn ħaddiema huwa minnu li unemployment fil-pajjiż m'hawnx u għalhekk huwa tajjeb il-gvern irreaġixxa u rrealizza illi b'regolazzjoni robusta is-suq jiġi regolat u għalhekk ikun hawn iktar level playing field fl-industrija. Dawn l-operaturi tkellmu ma' news waqt laqgħa ta' informazzjoni l-preżenti għaliha kien hemm aktar minn 100 operatur ta' temping agencies. Mill-bidu tax-xahar li ġej se jibdew joħorġu l-ewwel liċenzji l-operaturi tal-aġenziji tax-xogħol u dan biex ikunu jistgħu jibdew joperaw taħt dan il-qafas regolatorju ġdid. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul li qal il-proċess fit-twettiq ta' din il-liġi għaddej b'ritmu tajjeb ħafna. B'sodisfazzjoni notajt li daħlu numru sostanzjali ta' applikazzjonijiet u wara li tkellimt ma' diversi operaturi kollha qaluli illi qegħdin fil-proċess finali biex jissottomettu l-applikazzjonijiet tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Ellul appella lit temping agencies li għadhom ma applikawx għal liċenzjar biex japplikaw mad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjeg. Intqal kif imbagħad mill-bidu Ġunju se jibda l-infurzar dan biex jingħata iċ-ċans biżżejjed lil dawk li jkunu applikaw lejn l-aħħar sabiex ikollhom id-dokumenti neċessarji.